Dalgħodu fil-pjazza diskussjoni kienet dwar il-miżuri li ħabbar il-bieraħ il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana dwar il-budget għas-sena d-dieħla. Naraw x'kellhom xi jgħidu n-nies. Ħadd m'għandu fl-opinjoni tiegħi għandu xi jgħid. X'aż-żieda li tagħna kif irid. Nibqgħu għaddejjin bil-kwiet. U dawlu l-ilma dak l-importanti. Qed jagħmel tajjeb il-gvern? Qed jagħmel tajjeb qed iżommu? Ningrazzjaw il-molej dejjem għandna x'nieklu. Ifhem m'hemm xejn xi tmaqdar fih. Kollox okej. Jalla l-ġiet lil kulħadd aħna bil-ġed nieħdu pjaċir, mhux vera. Iż-żieda għal darba oħra fil-pensjonijiet kienet fost il-miżuri li laqgħu tajjeb ħafna l-anzjani mill-budget għas-sena d-dieħla. Le kollox tajjeb kien, kollox oġobni ju. Imma peress li jiena qiegħda fil-pensjoni ju oġbitni ħafna wkollu. Kif smajt li tagħna mhux ħażina għandna x'nofqu nerġgħu. Iżda tkellmu wkoll fuq fatturi oħra li jolqtu faxex differenti tas-soċjetà fosthom iż-żgħażagħ li aspiraw għal futur isbaħ f'pajjiżna. Apparti żied oħra fl-istipendji, il-Gvern ser ikun qed jagħti 10,000 euro għal persuni li ser jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Dik qiegħda tajba x'minn ma jkollux infaddalu qiegħda tajjeb. Daqshekk li żgħażagħ jollihom ħalli jkunu jistgħu jkomplu l-ħajja tagħhom aħjar u mhux bħal meta trabbejna aħna. Żgħażagħ ħalli jiskejjel u affarijiet hekk iva. Kollu segwejtihom. Il-budget li ġie ppreżentat it-tnejn kien investiment ieħor mill-Gvern fin-nies biex Malta tibqa' mixja fid-direzzjoni tajba. Italija tani serħan il-moħħu ifhimni. Le orrajt ta' Kollox u għamel kellna baġit tajjeb ħafna, naqra l-kulħadd. U naħseb mixin tajjeb is-sitwazzjoni li konna u kellna ħafna problemi ħabba tal-gwerra u l-Covid u hekk, naħseb li kellna baġit tajjeb ħafna. Barra għaltis ix li barra li għaw dal-maltemp li għaw madwarna kollu nirringrazzjaw l-Alla li għanna dal-gvern li ħassibna.